Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Ġie konkluż il-proċess ta' evalwazzjoni tal-proġetti ippreżentati lill-Gvern mis-settur privat għal reġenerazzjoni tas-siti storiċi tal-Evans Building fil-Belt Valletta u x-Xalef ta' Sliema. Il-Malta Strategic Partnership Projects l-MSPP li hi l-entità tal-Gvern responsabbli minn tal-iżviluppi qalet fi stqarrija li għas-sits tal-Evans ġew evalwati diversi offerti. L-offerta li qed tiġi rakkomandata għal konċessjoni ta' 65 sena dik sottomessa mill-Valletta Luxury Projects. L-offerta tal-kumpanija hi ta' €1,200,000 fis-sena u tlaħħaq 78 miljun euro. Fl-istqarrija ntqal li dan is-sit fil-Belt Kapitali ġie identifikat bħala sit importanti li jista' jikkontribwixxi biex ikompli jissaħħaħ il-prodott turistiku ta' pajjiżna. Bħala parti mill-pjan ta' reġenerazzjoni tal-Belt, l-MSPP ħadmet fuq studji biex tevalwa il-fattibilità ta' riabilitazzjoni ta' dan is-sit biex jinbidel f'akkomodazzjoni turistika ta' kwalità għolja. Intqal li dan l-iżvilupp se jkun wieħed sostenibbli li ħares il-bini u fl-istess ħin isir użu minnu li jwassal biex jintlaħqu miri ekonomiċi fejn jinħolqu aktar opportunitajiet ta' impjieg waqt li jikkontribwixxi għal miri soċjali u ambjentali. L-entità governattiva qed tħares il quddiem biex issa jitkompla l-aħħar studju għal proċess ta' procurement u jintressa għall-approvazzjoni tal-Parlament qabel imbagħad ikun jista' jiġi implementat il-proġett. Min-naħa l-oħra għas-sit tax-Xaleh fejn kienet daħlet proposta waħda biss ġie rakkomandat li l-offerta taqa'. L-istqarrija temmet tajt li l-Gvern se jibqa' kommess li jaħdem biex din iż-żona f'ta' Sliema tkun riġenerata ħalli wkoll tikkontribwixxi għal kwalità ta' ħajja aħjar.